Żewġ skemi b'allokazzjoni ta' 60,000 euro se jgħinu aktar għaqdiet li jaħdmu b'kuntatt dirett maż-żgħażagħ. F'binja tal-Aġenzija Żgħażagħ tqassmu flus lil 41 għaqda volontarja permezz tal-iskemi A4U u Be Active. Tal-ewwel se tagħti fondi lil għaqdiet biex isebħu u jirranġaw il-postijiet minn fejn joperaw, filwaqt li t-tieni skema mistennija tiffinanzja proġetti u attivitajiet tal-għaqdiet li jaħdmu maż-żgħażagħ. Waqt din iċ-ċerimonja, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u l-Isport Clifton Grima saħaq li dawn l-iskemi huma mmirati biex jixprunaw aktar kreattività fost iż-żgħażagħ. Għalli l-għaqdiet taż-żgħażagħ għandhom l-irwol ċentrali fil-ħidma komunitarja. Fost l-għaqdiet li qed jibbenefikaw minn dawn l-iskemi hemm għaqdiet tal-piroteknika, tal-arti u reliġjużi. James Mikallef Grimo mill-għaqda Malta Street Art Collection spjegalna kif huma se jkunu qed igawdu minn dawn l-iskemi permezz ta' proġett li għandhom imħejji. F'dan il-proġett ħandaħlu elementi taż-żgħażagħ, ġifieri ħanagħmlu proġett li ħajinkludi graffiti, skateboarding, BMX u mużika. Ħajkun hemm bands ukoll u ħanagħmlu ġifieri event fejn ħandaħlu dawn l-elementi kollha f'event wieħed insomma, u da ħajkun ħajdum ġimgħa, ħajkun f'Mejju u l-idea hi li ninkoraġixxu l-kreattività taż-żgħażagħ